Nilqakom għal dan l-aġġornament tal-5:30. Il-Ministru Karmi Fsud Bonnici konferma fil-Parlament li l-investigazzjoni tal-Pulizija dwar l-allegat każ ta' korruzzjoni fil-proċess tal-privatizzazzjoni tal-faċilità tas-super yachts ġiet konkluża u anke bdew proċeduri kriminali kontra persuna. Dan l-iżvilupp ġdid jikkontrasta b'mod qawwi ħafna ma' dak li kien jiddikjara l-Ministru Tonio Fenek meta dan il-każ kien ħareġ fil-pubbliku f'Mejju tas-sena l-oħra. Tonio Fenek kien qal li huwa kien bagħat għal membri tal-Unit tal-Privatizzazzjoni u dawn min-naħa tagħhom ċaħdu l-allegazzjonijiet ta' korruzzjoni. Il-Partit Laburista permezz tal-kellim ewlieni Gino Kawki talab lill awtorità tax-xandir sabiex tara li l-PBS ma tibqax b'mod sfaċċat tħalli żewġ preżentaturi fuq l-istazzjon tal-Istat, Lubondi u Peppe Azzopardi, jiksru il-liġi. F'temp ta' ftit jiem Lubondi jiddikjara li ser jivvota lill-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni li jmiss u ġie żvelat li Peppe Azzopardi ħarreġ lil Jeffrey Policino Orlando qabel l-elezzjoni li għaddiet. Sadan Peppe Azzopardi, il-preżentatur tal-programm Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali, jikkonferma dak li qal fil-qorti d-deputat nazzjonalista Jeffrey Policino Orlando dwar it-taħriġ li huwa tali l-istess deputat nazzjonalista lejlet l-aħħar elezzjoni ġenerali. Azzopardi jgħid li huwa dejjem jgħin lil kull min fi kliemu jkun ippersegwitat fil-midja għaliex dik hija xi ħaġa ġo fih. Raġel mill-Liberja li importa 783 gramma kokaina f'Malta illuminata 12 sena ħabs u multa ta' 28,000 euro. Samuel Wisdom kien arrestat f'Novembru tal-2008 wara li kien ġab id-droga minn Brussell lejn Malta u instab b'77 kapsula ta' droga fl-istonku li ma' droga kienet iġib l-ammont massimu ta' 82,000 euro jekk tinbih. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek jirrifjuta li jagħti kwalunkwe tip ta' informazzjoni brabta mal-proċess ta' ristrutturar tal-Air Malta. Fil-Parlament Tonio Fenek qal li l-Gvern ħa deċiżjoni li ma jwieġeb ebda domanda għax fi kliemu l-informazzjoni hija ta' natura konfidenzjali. Joseph Muscat qal li b'din it-tweġiba l-Oppożizzjoni mhux talli mhux qed tiġi konsultata dwar l-Air Malta talli issa lanqas biss informata. Fl-aħħar jiem uffiċjali tal-Animal Welfare sabu diversi ġriewi abbandonati għalissa dawn qed jinżammu mal-istess dipartiment bit-tama li tinstabilhom dar malajr kemm jista' jkun. Preżentament l-Animal Welfare qed tuħsieb mal-24 ġeru. Flimkien magħhom l-Animal Welfare għandha wkoll 120 kelb li wkoll qed ifittxu dar. Il-qorti tal-Ukrajna kondannat lill-eks Prim Ministru tal-pajjiż Julia Timoshenko għal 7 snin ħabs wara sabet ħatja li abbużat mill-poter tagħha meta ffirmat patt dwar is-servizz tal-gass mar-Russja fl-2009. L-Unjoni Ewropea tat reazzjoni immedjata għal ġuri u qalet li dan il-każ kellu motivazzjonijiet politiċi warajh. L-Unjoni Ewropea avżat lill-President Viktor Yanukovych li dan il-ġuri ser ikollu effett fuq ir-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mal-Ukrajna. One News mill-ġdid magħkom fil-bulettin tal-aħbarijiet tas-7:30 ta' filgħaxija.